Din tkun ħaġa pjuttost komuni f'diversi postijiet. Allora dan il-dokument kellu joħroġ biex jigwida il-kulħadd li meta nagħmlu passi pożittivi kollha flimkien naslu. Ok, nirringrazzjak, is-senjur, għajdinna. X'inhi? L-ewwel ħaġa nixtieq li Father David Muscat ma jispiċċax eżiljat lejn fil-fla jew kemm hu rik waħda. Tajb jaqla ħadem fuq rasu. U nixtieq ngħid lil kulħadd speċjalment il-Father Guder li l-festija kultura. L-ewwel mod, l-ewwel ħaġa hija festa reliġjuża. Hija kultura, attività artistika u ma nistgħux ngħidu li hija soċjali wkoll. Il-festija wkoll l-identità tal-lokal. Il-lokal identità uniku li tagħmilna uniċi lilna, mod speċjali wkoll. Li taqqat ir-raħal taqqat il-kulħadd fl-imkien. Il-bqajja l-punt li għandek, għax se nwaqfek, u jkun waqaf fil-punt li tittamel. Dan huwa il-mezz, kif dak li jesprimi dak kollu li għandu, u l-festi għalhekk huma sbieħ, għax huma uniċi. Ok, nirringrazzjak, thank you very much. Is-senjur temmek, għandna l-ditfajla taħt James Bondinna fiha biex tajċaġa nidnoħodha wkoll. Għajdinna, senjur. Mela, ħanejdlek. F'dak li qed issemmi tal-armar Don Anton Gowder, dak qiegħed mid-2013 m'għandux jiżdied armar sottopunt. Jekk mhux tassew meħtieġ jew imħabba bżonn ta' xi sostituzzjoni, jiġifieri jekk m'hemmx toroq li m'għandhomx pavaljuni, mhux ħajkollhom. Inti qed tgħidu? Le, da qed jgħidu. Mela allura għajdu li inti, Dak inti qed tgħidu. Jekk jien fitriq tiegħi m'għandix pavaljuni u jien nagħmilhom daw, u nafx ġifieri. Nafx ġifieri meta. Saqsejtu mistoqsija rispondi. Borderi, inti min għamiltu? Kulħadd jista' jaqbad u jagħmel ġifieri. Soċjetà. Jekk napplika jew Mela hemm triq bla pavaljuni. Ġifieri aħna qed ngħidu jekk naqblu vodiri u fil-konsultazzjoni li qed issir li mhux kulħadd jista' jaqbad u jagħmel. Imma irid ikun hemm sistema biex naraw x'inhu meħtieġ. Issa, stenna ftit. Jiġifieri għax jista' jkun hawn tnejn-tliet dilettanti li jiġbru l-flus mingħand in-nies u jagħmlu l-pavaljuni. U wara 3 snin, 4 snin kif ġraw ħafna każi jitarra simur joqgħod imkien ieħor u jħalli l-pavaljuni fil-maħżen. Jimporta? Jekk tgħidu mhux vera, ma intomx tgħixu hawn Malta. Kompli, fadi. Mhux jekk ikun borderi u mbagħad in-nies li jmorru għand il-kappillan u jgħidu ħriġna l-flus u minn tixtar manna. Għandek żball. Jimporta? Għandi żball. Kompli, fadi. Din hija verità għandna każi tal-eċċezzjonijiet fejn min ifettillu jaqla fejn min jibqa' każi. Waħdiet. Ma tistax. Ok, mhux każi, mhux waħdiet. Jimporta tirrispondi għal id-domanda. Jiena importa nirrispondi kollox, ma basta jħalluni għax jiena nieħu paċenzja nisma' kulħadd. Ok, mela, jien kont sensaqsi, kif qal is-senjur, jekk ikun hemm da bla pavaljuni, u jdu jagħmlu l-pavaljuni ġodda. Triq. Dak tista' taqa' taħt meħtieġ. Meħtieġ. Irridu nagħmlu irridu nagħmlu nagħmlu l-istrument li jiddeċiedi. Ikun hemm strument li jiddeċiedi. Tajjeb, mela, is-sinjorina, is-sinjora hemmhekk u ma temm is-sinjora. Semma ħafna l-element spiritwali u nisrani. Kemm hu sabiħ 10,000 euro għal Puttino Kers fil-ġimgħa tal-festa li nġabru. Tuħu koll il-Puttino Kers kemm hemm bżonna. Le, jiena mill-każini nġibu tribut tal-Queen. 10,000 euro u plus. Il-maratoni li nagħmlu fil-miliet bħalma jagħmlu ħafna gażini li nġabru flus. Kristu dali jritu l-Madonna. Brava. Element ta' karità u ta' mħabba, dik hija l-vera mħabba, dik hija l-vera festa wkoll. Allura tiġbor ukoll iż-żgħażagħ jieħdu pjaċir f'dawn l-affarijiet ukoll. Alla le. Aħna Issa se nitkellmu intom, ħanieħu n-nies l-ewwel, mela. Is-senjura hemmhekk tfajla, għatu tal-mikrofon. U xejn, għajdilna senjor. Għajdilna senjorina, jew senjura. Smajt li għamlu l-irkanti.
għal min ikun jista' jerfa' l-vara. Issa. Dajja mistess kantalina di tal-irkan, mistess kantalina di. Naf ukoll li jitilgħu somon kbar ta' flus biex ikumu jistgħu iżommu dil-vara. Allura dawn il-flus imorru għall-Knisja, le? Allura ma jikkontradixxux naqra il-valuri li tallimna l-Knisja fuq il-flus tipo u minu fqir, minu vera fanatiku tal-festa. Għaxix m'għandux jerfaħħa wkoll l-istatwa. Mux qed narakom. Jiena mmur il-bot iktar minn hekk. Islaleb li jilbsu il-kanonki. Mill-li jilbsu dawk islaleb u jiftaħru bihom dawk islaleb li jibdu fuqhom ikollu d-deb u jtom karita. Ok, mela, isma, minuta. Se naqdu fuq il-slaleb. Hemm daqsxejn ta' kontradizzjoni, Ignazzi. Sorpriża 12,000 lira, all right. U slaleb li tiddewwibhom. Ma nibdewx Aħna jinqetaw, jindirettant, mhux jiena, aħna soċjetà neħdu jinteressana l-festi ta' ġewwa. Aħna għandna kolleġjata, l-kolleġjata bid-drittijiet li għandha dal-tiet sieħ dak għandna dritt inġibuhom aħna. Jekk issa wara din ma tiġi xi ħaġa oħra ma ninsewx li aħna li rbaħna wara 14 sena mhux irbaħneħ minn Malta, rbaħneħ minn barra. Ok, mela, għandna li Tony hemmhekk għajdina to. Mela, jiena ħaġa waħda ma naqbilx fuq il-dokument. Kif il-festi ħallewhom 8 ijiem, meta qabel daw bil-kultura kienet 3 ijiem. Rittom 3 ijiem inti? Narġaw morru lura li konna qabel, dik waħda. Ok. Kunu tolleranti. It-tieni ħaġa li naqbel ma ħafna ma li qalu qabel anki Chris. Il-festi għalija inxebbahom bħala tarbija u l-Knisja hija-l-om u l-liġi il-pulizija l-missier. Meta il-Knisja ma tagħtix permess li ma ssirx festa, il-għala, il-liġi, ittihom il-permess li ssir. La l-Knisja ma tatix, il-liġi għanda ma tatix li ssir festa laqqas. Mela, tittalli xi kumment l-assistent kummissarju hawnhekk ma ngħidilna. Qabel xejn hawnhekk nixtieq ngħid, qed nara n-nota li hawn nuqqas taqbil donnu min dik il-persuna li għandha tmexxi l-festa. Min huwa dak il-persuna li huwa responsabbli għat-tmexxija tal-festa. Huwa tajjeb li kulħadd u kull soċjetà u kull għaqda tkun responsabbli għall-festa, però mbagħad jiena nistaqsi meta jkun hemm il-problemi fil-verità. Min huma dawk l-aqdiet u dawk il-soċjetajiet u dawk l-organizzazzjonijiet li kulħadd ħajpunta fuqhom. Fejn jidħol festi huma żgur il-pulizija u l-awtoritajiet ekklesjastiċi. Il-festa hija tal-poplu, però hija taħt il-kompetenza tal-awtorità ekklesjastika. Il-bonordni hija fidejn il-pulizija u hawnhekk nidħlu aħna fejn tidħol il-bonordni. Hekk qed nifhmek sew inti ġifier kien jiġi mat-tifel u mal-mara pereżempju fil-festa, intom bħala pulizija qed tgħid flimkien mal-Knisja tiddefenduni li naf ma naqlax id-daqata fl-ixkub pereżempju. Aħna niddefendu lil kulħadd. Niddefendu l kulħadd. Fejn hemm il-ħażin, aħna ħanidħlu biex dak ovvjament dak iwaqfuh. Fejn hemm it-tajjeb. Alla min ikun daqqu barra pereżempju. Ija, xtaqt nikkommenta wkoll fuqha u tqal xi ġa hawnhekk xi kliem rigward l-biss fil-festi. Iva, hija kontra l-liġi li persuna f'lokalità f'post pubbliku ikun liebes mhux xieraq u persuna f'lokalità f'post pubbliku qiegħed bżaqqu barra, iva, qiegħed liebes mhux xieraq. Aħna min-naħa tagħna u hawnhekk min ikun il-festi jaf navviċinaw dal-persuna u najdulu. Nkellmuh, najdulu, ilbes il-flok, ilbes il-qmis, ilbes li għandek. Issa jekk ma darba darbtejn ma jistamax, ma jismax, bata bil-forsi konna neħdu passi bil-qort. Ok, nirringrazzjaw. Mela hawnhekk manna għandna lil James Katani. Titgħaddi xi kumment? Titgħaddi xi kumment? Malaj u mbagħad nieħu James. Vordiri min semma li il-festi għall-għaqda aħna hekk irriduhom qed nintervjenu għaliex f'xi wħud minnhom m'hemmx l-għaqda.
li huma ta' kultura. Ma s-najdek xaħġek, għax ma nistax inżomma ġofija. ħanajdek ta' għattom bida dokumentati ġaġi għirat ma' udin. Issa, Meta jkollok